Fl-aħħar xarejn minn Jfittxu l-ewwel każ ta' Coronavirus f'pajjiżna daħlu aktar minn 10,000 telefonata fuq is-servizz tal-Home Help għall-anzjani. Is-servizzi li taw il-madwar 200 impjegat tal-Home Help varjaw minn xiri ta' ikel, mediċina u iklit lesti. Kien hemm ukoll domanda qawwija għas-servizz tal-Meals on Wheels, fejn il-ħaddiema waslu ikla sħuna u bnina kuljum lill-anzjani. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele spjega li aktar minn qatt qabel inħass il-bżonn li jinżamm kuntatt kontinwu mal-anzjani. Aħna fil-fatt meta rajna dawk l-ammonti ta' telefonati, ħassejna l-ħtieġa li nżommu kuntatt ma' mkien qed iċemplilna, ġifieri biex inti mhux kull darba toqgħod iċempel u forsi ssib linja diffiċli biex taqbad magħna. Allura aħna għamilna sistema fejn erġajna minna kuntatti aħna, żammejna kuntatti regolari ma' min kien ċemplina bil-helpline biex naraw xi bżonnijiet kellu. Dr. De Gabriele spjega li qabel il-pandemija kien ikun hemm helper assenjat għal numru ta' sigħat ma' anzjani jew anzjana partikolari skont kif deċiż mill-bord. Dan iwassal biex tinħoloq ċertu relazzjoni ta' ħbiberija bejn il-helpers u l-anzjani. Xi ħaġa li issa m'għadix possibbli għaliex il-helpers qed jintużaw skont il-bżonn. Il-Home Help mistenni jerġa' lura għan-normal fil-ġimgħati li ġejjin u saħansitra iżid il-firxa tas-servizzi mogħtija. Il-pjan huwa li s-servizz jerġa' jibda jingħata li nafu li hemm ukoll ħafna anzjani li għandhom problema minħabba il-tindif li jkollhom fid-dar u qegħdin nagħmlu l-pjan ta' kontingenza biex aħna nerġgħu nibdew dan is-servizz bil-prekawzjonijiet ovvjament neċessarji tal-każ, ġifieri li jintużaw maskli, li jintużaw il-hand rubs, u aħna nagħtu linji gwida lill-helpers tagħna biex aħna nkunu nistgħu nerġgħu nibdew dan is-servizz kif kien qabel. L-anzjani li m'għandhomx min jgħinhom fil-qadi ta' kuljum jistgħu jagħmlu użu mis-servizz tal-Home Help billi jċemplu fuq 2590 3030. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.